Wara kull libsa li naraw fil-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira hemm sena partikolari u sija twal ta' ħidma, b'mod partikolari għall-armaturi ta' dawk li jilbsu bħala soldati Rumani. Fl-aħħar kellna l-opportunità li nsegwu x-xogħol u d-dedikazzjoni tal-Kaptan Keith John Caruana, diżinjatur tal-ġilda u sit il-ħanut Captain Scott li qed jaħdem fuq armatura simili. Caruana li wkoll kellu xorti li jiġi mqabbad jaħdem fuq l-armaturi tas-soldati li ntużaw fil-film famuż Gladiator li nħadem f'pajjiżna, għal kif il-proċess biex isir tali jilbis jibda b'konsultazzjoni. Hawn jiġi diskuss it-tip ta' armatura, rank tal-uffiċjal u l-epoka li jridu jiġu riflessi fl-ilbis tipiku. Id-diżin isir fuq karta, jiġi ffitjat fuq dak li jkun biex ovvjament ikunu ċerti li ħajġi ħeżat, għax kulħadd għandu isir differenti, u mbagħad wara l-karta mill-karta tiġi trasferita fuq il-ġilda billi nigir fuqha. Mbagħad eventwalment nibdew naqtaw il-xogħol isir kollu bix-xafra, xfafar ħoxnin ħafna, speċjalment ħafna drabi żmien ta' dik l-epoka kienu jużaw ġilda ħoxna ħafna. Żied jgħid li jekk ikun hemm bżonn imbagħad isir il-kulur bi spezzi apposta miġjuba mill-Italja li wkoll kienu jintużaw fi żmien ir-Rumani. Mbagħad issir li l-armatura tingħaqad flimkien. Din ħafna drabi ssir permezz ta' rivets jew rivetti, jew dawk li bit-Taljan jgħidu l-amborkje li huma l-biċċi tal-ħadid li kienu jitwaħħlu ħafna minnhom b'mod ornamentali fuq il-kostum. Spjega wkoll kif jintużaw bokli ta' kwalità għolja ħafna minn artiġjana li jaħdmu fuq il-ħadid filwaqt li tintuża ġilda organika. Temm jenfasizza dwar l-importanza li bħala diżinjatur lokali iżomm il-valur tal-kultura Maltija f'dak kollu li jiġi eżibit waqt il-purċissjonijiet tradizzjonali lokali.